u iktar ma nitfaqal aktar ħattini, hija kwistjoni ta' isma' ġismi jista' illum iħossu mod jekk nibqa' bl-istess rutina għada jista' jkun jew probabbilment mhux se jħossu l-istess. Jiġifieri, jekk illum kiltu fiha biss u forsi għallum għaddejt, għada dik it-tuffiħa biss forsi ħajkolli aktar ġuħ, il-pitada iktar u iktar ġuħ. U ħanibdew nirċifu daw is-sinjali, isma' minix miexi fi triq it-tajba. Qed ittini ftit wisq ikellili. Tajjeb? U ġismek allura mbagħad jibda jasal anke f'affarijiet bħal pereżempju marċi mis-sodda, x'nervi għandi, min saħansitra jispiċċa l-isptar, dak huma kollha sintomi ta' crash diets kif qed insemmu bħalissa li pereżempju dak li jkun jieħu xi tuffiħa kuljum. U alla ħares nibqgħu hemm. Ġifieri anke jekk għandi daw is-sinjali, anke jekk nażel li nimpika, alla ħares xorta nibqa' nimpika għax ta' fajt ħajbqgħu jiggravaw dejjem. X'jiġilhom ħafna nies imbagħad mar. Ejja ngħidu li wara ġimagħtej jagħmlu dil-estremità kollha, jerġgħu jibdew jieklu normali. Mhux qed ngħidlek jivvendikaw ruhom u jekk qabel kienu jieklu ABC, issa jekk qed jieklu ABCDF, anka jekk jerġgħu jieklu l-ABC kif kienu jieklu qabel ma bdew jieklu dik it-tuffiħa waħedha, ġismek ħajjed għall-erwieħ. Ħanagħmel l-aħjar użu minn dal-ikel li ġej. Għax ma rridx li nerġa' ngħaddi minn xi xaddejt, ħanżomm l-ekstra. Mela jekk inti qabel għal mod tal-kelma kont iżżomm ammont minnu dak li kelli kont ikoll ABC, issa nista' ngħidlek li kważi ħażommu kollu. Mela allura nagħmlu xi ħaġa estrema mela l-pendlu imur mod biex imbagħad malli nwaqfuha il-pendlu jmur naħa l-oħra. Jiex kemm ħanerġa' nitla' wejt f'daqqa. Ġifieri x'solvejt? Xejn, għalhekk jiena għadlek kif se nagħmlu biex innaqsu jekk aħna nixtiequ b'mod veru san, illa li xi kultant ma nafx issa jiena li ma nifhimx. Jekk nagħmel 3 ijiem għax xi ħadd jgħidli tikolx carbs, ara ma tikolx carbs, ma nagħmel 3 ijiem u nobdi u nħossni tajba. Wara dawk it-3 ijiem ħlif carbs ma nikolx. Unkun ġibt kif qed tajt inti dak kollu jekk inkun inqas naqra, inkun nerġa' ġibtu lura. Prosit. Marbek kif nitkellmu ħafna anke jiena u inti fuq ir-radio, m'hemm l-ebda raġuni diment li m'għandix kundizzjoni medika partikolari. Nieħu xi mediċini partikolari. Jekk jiena milli naf jiena ġeneralment healthy, ġifieri m'għandix kundizzjonijiet, m'hemmx għalfejn naqta' xejn. Xejn. Però di jew min imbagħad joħodha estrem ieħor. Jiena smajthom jgħidu ta' fuq it-television m'hemmx għalfejn naqta' xejn. Aħna qed nitkellmu għax jekk pereżempju ħadd xi fliexkun drink u x'inhu kulħadd jista' jmur bil-fantażija tiegħu. Tajjeb, jistgħu jkunu drinks li normalment